ta' fil-wat, preċis l-istess ton. Għall-okkażjoni tal-5 kunċert tagħha, il-band lokali Skald ħolqu strument uniku li jagħmel ħoss partikolari ta' ċekċika. Fil-fatt għamilna dal-istrument, loqna aħna, semmejni Azbanda. Nasib huwa strument oriġinali jien. Mela tkun affarijiet riċiklati, daw tax-xemat. Bil-ċasba. Skald hija magħmula minn 5 mużiċisti: Aronda Battista, Simon Bezzina, Bertu Aquilina, Jesmar Bezzina u Gabriel Gauci li kollha jagħtu laqta unika lill-mużika oriġinali bil-Malti li joħolqu. TVM News żar waħda mill-provi għat-tnedija tat-tieni album tagħhom Morsa. Ma' TVM News, il-violinist u l-perkussjonist tkellmu dwar l-album il-ġdid tagħhom u albums preċedenti fejn kien hemm evoluzzjoni fl-istil ta' mużika li kreaw. Il-kunċert ovvjament ħajkun jinkludi id-diski li hemm fit-tieni album tagħna, hemm ukoll taħlita kemm ta' mużika kif ukoll forum ta' arti oħra, inklużi l-poeżija, u anke se jkun hemm esibizzjoni tal-arti li tilqa' n-nies qabel il-kunċert. Fil-bidu li bdejna bl-istil nsejħulu għalhekk folk kontemporanju, imma ma norbtux ruħna ma l-ebda stil partikolari. Il-kantant stqar li kollha jħossuhom komdi iktar jesprimu ruhom bil-Malti. Nkantaw bil-Malti għax hija ċelebrazzjoni tal-kultura tagħna, aħna jħossna li żjed komdi wkoll nitkellmu bil-Malti u nkantaw bil-Malti u nħobbu aħna nesprimu l-idea tagħna permezz tal-identità tagħna li hija Maltija. Minn dawn il-10 diski li ħanvaraw fil-dattini album tagħna, diska favorita tiegħi hija Liljun għal-Malti. U dan huwa għaliex jiena persuna li nħobb ħafna il-patriottiżmu. Il-pubbliku jista' jsegwi l-kunċert is-sibt li ġej fil-għaxija fit-Teatru tal-Junior College u jista' jisma' d-diski ta' Skald minn fuq Spotify.